Bniedem li kien determinat f'dak kollu li kien jagħmel fejn fuq kollox kellu sens kbir ta' dixxilpina. Hekk indeskritt it-tabib Viktor Kalvanja meta s-sibt filgħodu saret it-tnedija tal-ktieb bl-isem Viktor You Are Enlightenment. Il-moħħ wara dan il-ktieb huwa Mark Galea, persuna li kien viċin ferm ta' Kalvanja. Mark iddeskriva lil Viktor bħala bniedem li kien kapaċi jagħmel bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin liberu. Huwa qal li dan il-ktieb se jwassal biex kulħadd isir jaf l-aspett ieħor ta' Viktor Kalvanja fejn apart il-kura tal-kanċer kellu ferm għal qalbu l-isport. L-attivitajiet kollha li għamilt miegħu prattikament il-ġilijiet li konna mmorru swims u l-bike rides tista' tgħid għandi rekord tagħhom bir-ritratti. So meta ġara li ġara ħassejt li tkun idea tajba li niġbor compilation ta' ritratti li jirrappreżentaw il-Viktor biex ma nħalli legacy ta' Viktor għax ktieb jibqa'. U tun kun nista' niġġenera proġett jinħoloq proġett fejn nistgħu niġġeneraw flus għal Putinu li kienet tant tal-qalb Viktor. Mark Galea ringrazzja lil Carmen Kalvanja għalkemm kienet ta' sapport kbir għar-raġel tagħha kif ukoll għal min kien qrib tiegħu. Hija qalet li dan huwa ktieb teżor li permezz tiegħu se tibqa' ħajja il-memorja ta' żewġha. Aħna apprezzajna ħafna li sar dal-ktieb. Viktor kien sportiv ħafna u apprezzajna li l-ħbib tiegħu kien japprezza ħafna l-ħbiberja tagħhom. Onoraw dal-klip u ħana lina ħajibqa' tifkira. Manet News kelmet ukoll l-awtriċi ta' dan il-ktieb Anna Marija Gatt fejn aċċennat numru ta' valuri li kellu t-tabib Kalvanja. Ħanaraw immaġni differenti ta' kif nafu lil Dr. Kalvanja, però immaġni li żgur tallimna ħafna. Ġifieri jiena bis-saħħa ta' dan il-ktieb tallimt kemm huwa importanti li wieħed jibqa' umli, li wieħed jibqa' jemmen f'dak kollu li jagħmel kif ukoll il-motivazzjoni li dak li jkun qatt m'għandu jaqta' qalbu. Angel Kuxkiri fisem Putinu Cares irringrazzjat lil dawk kollha li ħadmu fuq dan il-ktieb. Hija qalet li Kalvanja kien raġel kbir, però l-iktar ħaġa li toħroġ minn dan il-ktieb huwa li biex tirnexxi fil-ħajja wieħed irid ikun iddixxiplinat, fejn id-dixxiplina kienet waħda mill-virtuwiet sbieħ illi kellu t-tabib Kalvanja. Dr. Kalvanja kien raġel kbir, raġel umli, kif ukoll kien iħobb il-pazjent. Però apparti l-pazjent u l-ħidma kbira fi ħdan Putinu Cares u mal-pazjent, kien ukoll iħobb l-isports, kien iħobb il-ħajja. U għalhekk illum hija ġurnata speċjali u ta' onura lina li qed nillonċjaw dan il-ktieb fil-memorja sabiex infakru l-memorja sabiħa tiegħu. Liħ kollu mill-beħ ta' dan il-ktieb se jkun qed imur għal Putinu Cares, hekk kif Viktor Kalvanja matul ħajtu ħadem qatih sabiex jgħin lil dawk kollha li kienu għaddejjin mill-marda tal-kanċer fosthom tfal.